Il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-kooperazzjoni bejn is-settur privat u dak pubbliku qed tagħti riżultati pożittivi li bihom qed ikompli jtib is-servizz kollu fil-pajjiż marbut mal-qasam tas-saħħa. Dr. Abela qal dan fl-isfond tas-servizz li qed jingħata mill-Isptar Privat St. James b'operazzjonijiet outsourcing ta' każijiet urġenti u każijiet oħra li qegħdin jidħlu fuq il-linja 1400. Il-Prim Ministru għamel żjara fl-Isptar St. James fiż-Żejtun li qed ifakkar l-40 sena mit-twaqqif tal-Grupp St. James. Dan l-isptar huwa parti minn 36 miljun euro investiment privat li l-grupp qed jagħmel fil-qasam tas-saħħa. Tul iż-żjara it-tmexxija tal-grupp uriet lill-Prim Ministru u lill-Ministru għas-Saħħa Joe Abela diversi partijiet li fuqhom diġà saru xogħlijiet fosthom id-Dipartiment tal-Emerġenza ġdid, sptar speċjalizzat fl-għajnejn u ketleb privat l-ewwel tax-xorta tiegħu f'Malta. Ġew spjegati wkoll xogħlijiet u investimenti ppjanati għal ġejjieni. Il-Prim Ministru wara l-fehma li dan l-investiment juri li anke s-settur privat għandu rwol importanti biex Malta timxi l-qudiem b'viżjoni, innovazzjoni u kwalità fis-settur tas-saħħa. Dr. Abela appoġġa dan l-investiment ukoll fil-kuntest tal-Viżjoni Malta 2050 li ddeskrivija bħala ċavetta biex il-pajjiż jimxi lejn avvanzi ġodda u l-progress ekonomiku u soċjali ikompli jissarraf f'aktar titjib fil-kwalità tal-ħajja. In-nota li parti sostanzjali minn dan l-investiment privat qiegħed imur lejn l-intelligenza artifiċjali u refera l-impenn tal-Gvern li jkompli jsaħħaħ dan il-qasam bi strateġija nazzjonali aġġornata fl-AI u jtejjeb il-ħiliet tal-ħaddiema bil-programm mniedi fil-budget AI għal kulħadd. Il-Prim Ministru ringrazzja l-ħaddiema u l-professjonisti tax-xogħol tagħhom u l-tmexxija tal-Grupp St. James Hospital tal-fiduċja li għandhom f'Malta billi qegħdin ikomplu jinvestu. Temm jgħid li l-pajjiż għandu ekonomija b'saħħitha li bija qed tkompli titkattar il-fiduċja tal-investitur fosthom dak Malti.